Rupert Ċefaj jiffoka l-aktar fuq l-ambjent reali ta' pajjiżna, ambjent li huwa mtappan bi żvilupp bla kontroll. Aħna ngħixu fuq gżira żgħira, tant maħnuqa bil-bini, u l-bini dejjem tira u dejjem jitl iktar u dejjem jitl iktar. Hija realtà li ngħixu fiha, ġifieri kull ma nagħmel huwa qed immiss mar-realtà li ngħixu fiha. Forsi ħafna nies jinjoraw din ir-realtà. Rupert Ċefaj jisostni li l-iżvilupp u attentati li jipprova jimita dak kollu li huwa naturali. Iżda dan l-attentat ħafna drabi jirriżulta fi sfreġġju ambjentali. L-għodot ta' dan il-pittur huma l-kulur, il-forma, id-dawl u n-nuqqas ta' dawl. Permezz ta' dawn l-għodot Ċefaj wettaq kreazzjoni artistika wara l-oħra. Fi kliemu stess fil-kreazzjonijiet tiegħu il-pittur dejjem jipprova jsib il-linja bejn dak li huwa reali u dak li huwa immaġinattiv. Linja li għal Ċefaj ħafna drabi tkun sfukata, fatturi li jippermetti ma jkollux limitazzjonijiet fuq l-immaġinazzjoni tiegħu.